Ġavier, speċi ta' 4 xhur tqala sirna nafu li ħajkollu l-problemi, wellittu ta' 7 xhur u nofs, twilet b'ħafna ilma ġal-brejn, ta' 3 snin sirna nafu li Ġavier għandu kundizzjoni li hija rari ħafna, li hija rombenċefalosinapsis, hija nuqqas kbir fil-brejn, dit-terapija tiġi tiswik ben 13,000 to 15,000 u għalla ħares ma kinitx il-community chest fund għalina. Għax minn butna speċi mżgur, żgur mhux ħadd affordja. Tim iktar inħoss speċi għat tifel, li speċi jekk ġi karnival, forsi tfalli bistom u telgħu il-belt, speċi jifirħu tiegħi ma jistax, jekk għadhom ħadtu parti tal-praċet jew ta' xi birthday, speċi l-oħrajn kollha jilagħbu tiegħek qiegħed hemm miegħek għassa li ma jmurx weġġa' jew weġġalek il-ħadd ieħor. Konna ngħinu, speċi. Ma konniex nafu li ħan niġu bżonn aħna, speċi ma dejjem tajna, u llum speċi infastajna f'dak il-bank u qed insibu speċi dajje, ġifieri jekk jistgħu għatu minnaqra li hemm milli għandkom tagħtu għax tgħinuna ħafna l-inqas insibu spalla fuq xiex nistgħu nistrieħu. Grazzi tad-donazzjoni tiegħek.